Biex jintogħġob ma ta' kontrih, Adrian Delia qed jispiċċa jitlef l-alleati tiegħu. Fid-Dar Ċentrali qed iċċaqċaq li anki Clyde Puli qed jaħsibha li Jabbanduna T-Tmexxija u jitlaq minn Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Da fl-istess ġimgħa li Jean Pierre Debono, wieħed mill-aktar uffiċjali importanti tal-Partit, irriżenja minn kordinatur politiku. Irrappurtat dwar dan il-gazzetta Kullħadd li notat kif it-terminu ta' Clyde Puli se jiskadi ftit ġimgħa oħra u jrid joqgħod għal vot intern fil-Partit Nazzjonalista biex ikun ikkonfermat. Vot li Puli nnifsu huwa konxu li jaf ma jirbaħx, anki fid-dawl tal-kritika enormi li dabbar wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, meta ħafna xeħtu fuq u t-tort tat-telfa. Fost l-argumenti li hemm min qed iġib kontra Puli hemm dak li s-Segretarju Ġenerali m'għandux ikun deputat parlamentari biex ikkonċentra l-kollox fuq l-operat tal-Partit. Li Clyde Puli qed jaħsibha huwa segret magħruf fost bosta membri tal-grupp parlamentari li fosthom kien hemm min saħaq li Adrian Delia ftit li xejn qed jagħmel biex jikkonvinċih mod ieħor għax jemmen li jekk jeħles minn dawk li attakkaw il-fazzjoni ta' Busuttil iġib ftit paċi fil-Partit. Iżda dawk li jafu sew kif jaħdmu l-affarijiet qed isostnu li mal-mument li lil Delia jsibuha aktar dajjef jerġgħu jattakkawha għax biex Delia salva l-vot ta' wissu kellu bżonn bil-kbir l-għajnuna ta' nies bħal Clyde Puli u Jean Pierre Debono. Jean Pierre Debono irriżenja mill-irwoli li kellu fl-istamperija u għalkemm pubblikament mesprimiex id-dwejjaq tiegħu baqa' urtat għal mod kif wara li ċeda s-siġġu lil Delia biex setaħa postu fil-Parlament baqa' jiġi mitlub jagħmel sagrifiċċju wara ieħor biex il-kap jipprova jintoġob mal-klikka ta' l-alleati, Beppe Fenekadami u l-oħrajn. Sorsi fl-istamperija qalu mal-kulħadd li laqa bejn Jean Pierre Debono u Claudio Grek sigħat qabel tħabbret ir-riżenja tal-istess Debono għajmet ħafna mistoqsijiet dwar xi rwol qed jieħdu nies bħal Claudio Grek li pubblikament ftit li xejn jikkummentaw. Iżda l-messaġġ ewlieni li qed joħroġ huwa dak li Delia qed jitlef lil ta' madwaru biex jipprova jpaxxi lil ta' kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.